Għaddew 50 sena mill-musical Malti jkun li trid int bi kliem tal-professur Manuel Mifsud u mużika ta' Theris Kassar. Dan il-musical kien imbeda fost numru ta' żgħażagħ mimlijin kreattività u enerġija bl-ewwel interpretazzjoni tiegħu jsir fis-Santwarju tal-Madonna tal-Ar fil-Mellieħa fis-snin 70. Kien żmien li kien ġab qawmien is-sittinijiet, is-sebgħinijiet. U konna dak iż-żmien ta' żgħażagħ li konna niġru dejjem bil-kitarri, nkantaw bejnietna il-kant komunitarju u kull ġimma mqazza konna morru normalment f'xi knisja imwarba għall-kwiet u nagħmlu attività tagħna. Ġieli għamilna traduzzjoni ta' xi ħaġa Maltija jew poeżiji biex nimmeditaw bil-mod tagħna. Imma dejjem kellna l-ħolma li nagħmlu għanija twila. L-awtur Manuel Mifsud sostna li minn sena għal oħra dan il-musical jibqa' relevanti fejn diversi gruppi teatrali u parroċċi ddeċiedu li jtellgħu dan l-ispettaklu. Iżda mhux biss kif taħt l-arranġament tal-Maestro Paul Abela dan ix-xogħol kien imtella tul is-snin minn diversi orkestri kif ukoll korijiet. Dan ix-xogħol sansitra ġie mtella fis-Sydney Royal Opera House fl-Awstralja. Maret News Mifsud saħaq li dan huwa xogħol li jressaqna qrib l-istorja ta' Ġesu iżda partikolarment għal dak iż-żmien jagħtiha xeħta moderna. Ħadna l-Via Sagra xija xi ħaġa li l-Maltin minn dejjem ħabbewha. Aħna konna batini u konna niġru bil-salib u bil-gandlieri u insegwu il-dan. Ma b'dan il-mod għamilnija daqsxejn iktar moderna għal dak iż-żmien. U insista il-suġġett ta' ikun dak li trid int huwa wieħed mifrux ħafna mhux biss fl-iskrittura mqazza iżda anke f'diversi reliġjonijiet oħrajn fosthom l-Iżlam. Dan huwa suġġett reliġjuż mifrux ħafna. Per eżempju l-kelma Islam l-isem ta' reliġjon oħra veru. Propju tfisser li inti ċedi il-rieda tiegħek u tagħmel dik ta' ħadd ieħor. U Kristu l-ħin kollu jgħidlek u veru. Sewa jekk tista' neħħi li dan il-kalċi imma mhux li rrid jien. Li trid int ikun li trid int. Idant mistoqsix messaġġ jixtieq li l-udjenzi li jsegwu dan ix-xogħol jieħdu magħhom u ansista li t-tifsira tal-paċenzja u paċi essenzjali fejn anke meta nkunu mimlijin korla nkunu kapaċi nikkalmaw u naraw il-ħajja b'aktar ċarezza. Il-tradizzjoni tal-ġimgħa l-kbira tal-ġimgħa mqazza nafu kemm hija qawwija f'Malta. Naħseb li jieħdu magħhom hija din il-qawwa ta' Kristu u fl-istess ħin li ma jridx juri l-qawwa kollha tiegħu. Fil-fatt jgħid bħalissa jkolli aptit nfarrakom dawn għax jiena kapaċi imma mhux li rrid jien. Terġa' l-umiltà li nitrażnu u nħarsu iktar lejn il-ġid tal-komunità. Dajjem ħabtu għal-bnedmin biex imħalla ħajtu għalina u aħna ġejna